Ftehim bejn il-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u l-Victim Support Agency se jara li l-persuni b'diżabilità li jkunu vittmi ta' xi reat isibu aktar support. Dan il-ftehim jistipula li dawn iż-żewġ entitajiet jassistu u jikkoperaw flimkien biex jappoġġja vittmi ta' reati fejn dawn jistgħu jiġu referuti minn waħda minn dawn iż-żewġ entitajiet għal servizz aktar effettiv. Dan il-ftehim jinkludi wkoll iż-żewġ entitajiet jikkoperaw flimkien biex iżidu l-arfien dwar id-drittijiet tal-vittmi u jħeġġu aktar vittmi biex jirrapportaw u jfittxu support. Preżenti għal dan l-iffirmar tal-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Il-persuni b'diżabilità jixirqilhom l-aħjar attenzjoni, l-aħjar servizz, jalla li ħadd ma juża dan is-servizz, però l-fatt li jkollok persuni vulnerabbli li minn żmien għal ieħor jistgħu jkunu vittmi ta' reat huwa ta' sodisfazzjoni li ser ikollna servizzi fil-pajjiż li jkunu verament aċċessibbli għal kulħadd. Il-pass li qed nagħmlu llum bi sħubija ġdida anke ma' CRPD ser inkomplu kun nistgħu nassistu aktar persuni. Din id-darba persuni b'diżabilità li jeħtieġ naraw li jkollna l-expertise neċessarji li tuhomna CRPD sabiex ikun nistgħu ngħinuhom bl-aħjar mod possibbli f'mument diffiċli għal ħajja tagħhom meta jisfaw vittma ta' kriminalità. Dan il-ftehim ġie ffirmat mill-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni B'Diżabilità Rhoda Garland u l-Kap Eżekuttiv ta' Victim Support Agency Brian Farrugia.